Mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' billejl, l-ewwel maratona ta' ġbir ta' fondi tal-Fondazzjoni Sigma l-ħadd 5 ta' Lulju biex tkompli tiġbor fondi għal proġetti umanitarji tagħha. Il-maratona flimkien nistgħu se tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali tat-televiżjoni ewlieni fosthom l-Istazzjon Nazzjonali TVM. Keith Marshall, chairperson tal-Fondazzjoni, jattribwixxi l-bidu tal-ħidma filantropika tiegħu lis-saċerdot Awċi Dun George Grima. Imbagħad titqajt ma' Dun George. Once again, l-affarijiet kif jiġru, sliding doors. Approach jani rit ammont ta' flus biex jiffinanzja proġett biex jilqa' 200 tifel u tifla. Tajtu l-flus u minna u minn hemm ġan li mmur miegħu l-Etjopja. U jien qed ta' darba ħatkun ħammur, ħaninżel ħal-esperjenza niġi lura daqshekk. L-affarijiet kif jinbidlu, u dak iż-żmien law, dak ilu 24 years issa. Dak iż-żmien law mort xi 24, 25, 26 times. Għal Keith Marshall il-filantropija hija ħajtu jbaqbaq fih l-entużjażmu biex jifrex iktar il-proġetti umanitarji li tidħol għalihom il-Fondazzjoni Sigma. Issa kemm ilha nibdet il-Fondazzjoni Sigma ilha 7 snin, qed nagħmlu average ta' 6 proġetti fis-sena. Jiġifieri il-move kienet tajba. U jekk Alla jrid bit-teleton li ħajkonna lat, forsi nkunu nistgħu naspiraw biex nespandu fuq l-orizzonti tagħna. Il-proġetti umanitarji tal-Fondazzjoni Sigma huma mifruxa fi 8 pajjiżi f'4 kontinenti, fl-Etjopja, l-Uganda, l-Gwatemala, l-Peru u proġett Fawdex. Jiena nixtieq li f'dawn is-sentej f'din prossimità nilħqu nidħlu f'20 pajjiż. Il-ħidma tal-Fondazzjoni Sigma hija varja, bini ta' skejjel fl-Uganda, infrastrutturi mediċi fil-Gwatemala, djar għall-ken fil-Peru, taħriġ vokazzjonali għan-nisa fl-Etjopja u proġetti ta' terapija Fawdex.